X'ista' jwassal biex il-peak load tiżdied b'mod drammatiku tant li jkollna bżonn dan l-impjant ta' 60 megawatts? Ġon, jiena ngħid tal-aħħar terġa' tippikja 14%, ġifieri bil-load li rajna naħseb issa ġejna normal kif qegħdin. Però storikament kien hemm iktar minn dan il-mument tas-sena l-oħra li peak jgħad biktar minn 14%. Naħseb is-sena l-oħra kien sitwazzjoni ta' frik naħseb jien, kienet sitwazzjoni ta' heat wave. Bħala heat wave iva, imma b'kemm il-peak load żdiedet għandi daw il-numri għaw naqazar ma jider li tiżdied biktar minn 10% il-peak load hija pjuttost normali. Mill-studju li sar dejjem rajna 3.5% increase. 3.5% increase huwa average, għandek raġun. U fil-fatt ġilli tonqos ġilli tiżdied. Però jekk forsi nafni kwota hawnhekk bejn 2013 u 2014 żdiedet bil-11% per eżempju, bejn 2009 kemm ma narax madonna. Bejn 2018-2019 żdiedet b'8%, bejn 2020-2021 żdiedet b'17%. Ġifieri li jkun hemm din il-qabża fil-peak load mhijiex ħaġa ġdida. Ekku, minti l-average tittara fuq spend ta' numru ta' snin ukoll. Ġifieri. Ukoll imma daw il-freak jumps jiġru huma parti kważi huma sistemiċi. U għalhekk kien hemm il-pjan illi jiġi t-tieni interconnector. Sewwa. Bit-tieni interconnector aħna jkollna 225 megawatts oħra. Sewwa. Ġifieri imma tgħid li issa jiġi t-tieni interconnector u daqshekk. l-Enemalta flimkien mal-ewwa li l-ewwa tkun qed tara l-istudju ta' dak li tkellimna tajjeb, ġifieri x'inhi l-growth. U l-growth kif tkun qed tikber tal-popolazzjoni, l-ekonomija, eċetera, eċetera. Irridu naraw li flimkien mal-Enemalta naraw illi din il-ġenerazzjoni case in point. Tħabbar ukoll il-public consultation fir-rigward tal-floating wind farm, tal-floating PVs. Tajjeb, ġifieri dak l-Enemalta wkoll tara mhux kemm just ngħidu. Qed issib għażliet oħra biex alternattivi fuq renewable energy, ġifieri dan il-pjan li hu telaq mhux l-Enemalta xogħolha huwa illi tara kif ħatilqa dik id-domanda. Ġifieri jekk jiġi floating solar panel, tittara l-Enemalta kif dak il-floating solar panel ħadd iġġeneraħ u ħadd iddistribuxxih. Ġifieri mhux ħadd tkun l-Enemalta ma tistax tgħid le. Ifhimni l-Enemalta lekk hija DSO. Ġifieri hi xogħolha huwa li tara li twassal il-kurrent lill-klijent bl-aħjar mod possibli, ġifieri li ma jkollokx fluctuations, li jkollok voltaġġ tajjeb, li jkollok servizz tajjeb. Però l-Enemalta mhijiex infinita. Inti bħala inġinier taf iktar minn li kull sistema għandha il-limiti tagħha. F'xi punt l-Enemalta titgħidilna isma' għandna għandek ukoll fejn hu dak l-istop naħseb li hija l-mistoqsija li qed jistaqsu ħafna nies. Mela tlaqna.